Illum se nkomplu nitkellmu dwar ħajjet u xogħlijiet ta' Michel Anton Vassalli. Se nħarsu lejn l-impenn politiku tiegħu, lejn it-traduzzjonijiet tal-Vanġeli u lejn ir-relazzjoni li kellu mal-komunità Protestanta f'Malta. Vassalli kien jgħix f'wieħed mill-aktar żminijiet imqalba fl-istorja ta' Malta. Dawn kienu żminijiet ta' rivoluzzjonijiet, bidejat ta' libertà u fraternità, iż-żmien tal-Illuminiżmu. L-aħħar snin tal-ordni kienu mimlija taqlib. Vassalli kien bagħat xi suġġerimenti lill-Gran Mastru dwar kif is-sitwazzjoni ta' Malta tista' titjieb. Fost dawn is-suġġerimenti nsibu li l-ordni waqfu l-ġlied minn mal-Musulmani, li l-portijiet Maltin jinfetħu għal kummerċ mal-pajjiżi kollha u li l-Maltin jipparteċipaw fil-gvernijiet tal-ordni. Imma minn dawn il-suġġerimenti xejn ma iltlaq. Allura ġara illi Michel Anton ħajoħodha kontra l-ordni issa u ingħaqad mal-partit tal-Ġagbini. Ingħaqad mal-partit tal-Ġagbini. Issa ġara li dal-partit tal-Ġagbini kien qed jagħmel konfoffa kontra l-ordni. U Michel Anton sab ruħu wkoll f'din iċ-ċirkostanza. Tant li inqabad li seraq u sħabu serqu l-armi mill-armerija ta' l-ormi. Fl-1797 kien hemm kumplott kontra l-ordni, iżda dan inkixef. Vassalli kien parti minn dan il-kumplott. X'ġara eżattament? Din il-konfoffa kien imdaħħal ukoll Hompex li wara kien ħajsir dan Gran Mastru. Issa tarġa li Hompex kien wieħed minn dawk illi kien membru tal-kummissjoni li ħadd iġġudika lil dan Vassalli u sħabu. Tista' taħseb jiġifieri Vassalli ħajkxef pereżempju li kien hemm Hompex. Fil-fatt nafu li meta kien il-ħabs din itijenna Panza Vekkja. Meta kien il-ħabs xi ħadd fid-dlam mar jgħidlu ara ma tikxifx lil Hompex. Fil-fatt ġara li l-Kummissjoni ma tax il-mewt lil Vassalli imma tefatu l-ħabs ir-rikasli u minnaw Vassalli mbagħad telaq lill-Italja. Fl-imblok tal-Franċiżi, Vassalli inqabad fil-belt. Fl-istess żmien nafu li tilef lill-ommu. Żgur li ma kienx żmien feliċi għalih. Hekk kif ħareġ mill-belt ma qatluhx kif qatlu lil ħadd ieħor, iżda ġie arrestat. Imbagħad kif ġew l-Ingliżi, Vassalli spiċċa eżiljat għal kważi 20 sena. Ħareġ mill-kampanja u kif ħareġ mill-bombi, mill-bib tal-bombi, ġie arrestat. Ġie arrestat Vassalli. Meta kien arrestat ir-Rikasli, hemmhekk issa ħaniltaqgħu ma' missier Fortunato li ħansemmuh il-qudiem. Idifhem, fil-fatt jgħidilna illi tant kien ħada bi kbira li l-Maltin ma laqgħux, li l-Maltin ma fehmuhx, li tant kienu ħobba lil Malta dan, li għalih Malta kienet in-nazzjon. Fil-fatt insibu wkoll li qrieħ xaru waqalu fil-ħabs kien anka jgħid illi jsir Mislem minn faċċo Turko. Anka kien jaqra lil-ħabs l-oħrajn biċċiet mill-Koran u jfissrulhom. Fl-1800 beda s-sena ħażin għax eżiljaw u dam eżiljat għal 20 sena. Fejn mar dan? U ħafna partiġani Franċiżi, għax kien hemm ħafna partiġani Franċiżi, fil-fatt nafu li kien hemm eluf dawn, u dawn kienu jkunu ikantaw is-sajra, il-kanzunetta rivoluzzjonarja fuq il-Bastjun ta' Sant'Irmu. Dawn ħafna minnhom ġew eżiljati bħala Michel Anton Vassalli. L-ewwel marru Korsika u mbagħad bħal Vassalli ħafna minnhom ukoll marru isfel ta' Franza. Issa hemmhekk kien hemm problema għaliex il-Franċiżi ma kellhomx qoton. Għaliex il-qoton li kienu jġibu mill-kolonji ma setawx għax il-vapuri Ingliżi kienu qegħdin jassedjaw dawk il-kolonji. Allura Napoleon ħareġ isa ġnaqbad ngħidina sejħa biex kull min jaf xi ħaġa kif kabbar il-qoton jgħidlu. Fil-fatt Michel Anton Vassalli li kien minħassib bux dan kien jaf kif ikabbar il-qoton u kiteb anka ktieb, anka pamphlet żgħir fuq kif itkabbar u intażelu u sar dan Michel Anton Vassalli il-head, il-kap ta' dawk li kienu qegħdin irabbu ikabbru il-qoton fl-isfel ta' Franza. U da minn hekk għal ħafna snin.
Ma nistgħux insemmu lil Vassalli mingħajr ma nsemmu lil Fortunato Panzavecchia. Min kien dan il-bniedem u xi rwol kellu f'ħajjed Vassalli? Insibu wkoll xi nies li Vassalli kien jafhom u li xi drabi tkellem magħhom. Fost dawn insibu lil kanonku Fortunato Panzavecchia. Panzavecchia kien jafu lil Vassalli u probabbli kienu ltaqgħu flimkien meta Vassalli kien jgħallem il-Malti l-Università. Vassalli wara kollox kien l-ewwel professur tal-Malti l-Università meta Panzavecchia kien is-segretarju tal-Kunsil tal-Università. Panzavecchia kien qed jikteb l-istorja ta' Malta fuq l-aħħar żmien tal-Ordni u kien staqsih lil Vassalli fuq il-ġrajiet li kien għadda minnhom hu. U Vassalli fil-fatt kien qallu fuq ġrajiet li seħħew fl-aħħar żmien tal-Ordni u s-sem tiegħu li kellu fil-konġura kontra l-Ordni. Ma ninsewx li Vassalli kien iġġieled għad-drittijiet tal-Maltin dejjem bil-ħsieb li l-Maltin ikollhom rajhom f'idejhom. Dawn l-affarijiet ma tantx insibuhom fid-dokumenti ma nsibuhom fin-notamenti privati ta' Fortunato Panzavecchia. Vassalli ritorna Malta bħala bniedem fqir, b'ta' fuq senduqu u fi stat ħażin ta' saħħa. Kif irnexxielu jgħix? Ġelura Malta fl-1820. Kien ħajbqa' ħaj 9 snin oħra. Bniedem fqir dan, bniedem fqir. U għall-ewwel bedejati il-lezzjonijiet tal-Franċiż. Għaliex dan tinsiex li dam tant snin Franza kien jaf il-Franċiż tajjeb jiġifieri, bedejati il-lezzjonijiet il-privat tal-Franċiż. Imma mbagħad inqalet biċċa xogħol oħra għalih. Kien hawn il-missjonarji Protestanti Malta, għaliex meta l-Ingliżi ġew Malta ġew ukoll il-missjonarji. Il-missjonarji Protestanti kellhom żewġ idejat. L-ewwel nett illi minn Malta jippruvaw jikkonvertu il-pajjiżi ta' madwar il-Mediterran. Allura ġabu 3 stamperiji u bdew jistampaw eluf ta' Bibbji. Bibbji bit-Taljan ħalli jmorru l-Italja, Bibbji bil-Grieg, Bibbji bl-Arbi, Bibbji bit-Tork. Dik kienet l-ewwel waħda. Mbagħad kellhom idea oħra ma li jekk jista' jkun jikkonvertu lill-Maltin. Lejn l-aħħar ta' ħajtu, Vassalli tqabbad mill-komunità Protestanta f'Malta biex jitraduċi l-Vanġeli. Għaliex? Tafqir li kien xogħol għal xi ħadd letterat bħalu ma kienx hawn ipprova jagħti lezzjonijiet tal-privat tal-Franċiż. 3 snin wara li ġi insibuh mitħla ta' John Hooken Frere li kien jgħin finanzjarjament lill-letterati Maltin u dan Frere laqqaw mal-Protestanti Ingliżi li kienu qegħdin jisfurzaw biex jistampaw il-Vanġeli bil-Malti għaliex il-Protestanti ovvjament jemmnu illi il-Vanġeli u l-Kutba Mqazza m'għandhomx ikunu bil-lingwa Latina imma għandhom ikunu bil-lingwa tal-post biex jinftewu mill-kotra. U min kien aħjar minn Vassalli biex ikun it-traduttur tagħhom. Il-Protestanti jiftaħru illi żammew idejhom miegħu u wara li tom stima huma għatawlu 3 kwarti tagħha. Jiġifieri Vassalli tħallas kwart jew inqas minn kwart tal-istima oriġinali. Vassalli beda jikollabora mal-Protestanti ma għandniex xieda li kien qaleb Protestant, lanqas ma għandna xieda li kien baqa' Kattoliku, jiġifieri ma nafu xejn. Li nafu huwa li meta miet il-kappillan jiddeskrivih bħala persuna sospetta. Sospetta jiġifieri ma kienx konvint illi kien qed jgħix ħajja ta' nisrani prattiku. Ir-raġuni tista' tkun illi Vassalli ma kienx miżewweġ bil-Knisja. L-informazzjoni fuq it-traduzzjoni Maltija tal-Vanġeli insibuha fil-manuskritti li hemm ippreservati fil-Biblioteka tal-Università ta' Birmingham għandhom taqsima dedikata għat-Church Missionary Society li hija dik l-għaqda Protestanta li Vassalli kien jaħdem magħha. Illum il-ġurnata fuq l-internet insibu anka ir-reġistri speċi ta' ġurnali li kienu jippubblikaw
in-nies ta' Church Mission Society u li fihom isemmu lill-vassalli. Dejjem jgħidu kuntenti ħafna bix-xogħol tiegħu imma ma jaqbilx li jsemmuh bismu. Fil-fatt il-Vanġeli ta' Vassalli ħarġu b'mod anonimu. Ir-raġuni kienet illi dik il-ħabta kien hawn tensjoni kbira bejn il-komunità kattolika kbira Maltija u l-komunità żgħira ta' protestanti. Kien hemm każijiet ta' swat u ta' teddid. Kien hemm każijiet fejn saħansitra Maltin li ilbu protestanti wara li jmutu jmorru biex jitfnuhom il-protestanti u il-kattoliċi joħorġu iħaġġru it-tebut. Din kienet il-klima ta' terrur li kienet teżisti dik il-ħabta. Għalhekk isem Vassalli ma nsibuhx fuq dawn il-kotba. F'dan iż-żmien nafu li l-maġġoranza tal-Maltin ma kinux jafu jaqraw u jiktbu. Allura, il-mistoqsija tqum waħedha. X'sens kienet tagħmel it-traduzzjoni meta ħafna nies ma kinux jafu jaqraw? Ir-rapport tal-kummissarji Ingliżi jindika illi Malta xi 2.5% biss kienu jafu jaqraw u jiktbu u Fawdex 1.5% biss. L-Ingliżi meta kienu jittraduċu il-Vanġeli bil-Malti f'moħħhom kellhom illi dawn il-kotba peress li l-Malti huwa mnisser mill-Arbi, dawn ma kellhomx il-fantażija ta' Vassalli li l-Malti huwa Feniċju. F'moħħhom kellhom illi x-xogħlijiet bil-Malti jistgħu jservu lill-Arab tal-Afrika ta' fuq. Allura is-suq tagħhom ma kienx is-suq ta' Malta Għawdex, imma kien is-suq Arbi wkoll għax il-Malti huwa mnisser mill-Arbi. Għalhekk il-Vanġelu ta' Vassalli bħal-Vanġelu ta' Giuseppe Martin Cannolo insibuh miktub bil-Malti safi, għax daw bġebla waħda rridu jolqtu żewġ safar. Il-protestanti kellhom l-iskopijiet tagħhom, Vassalli kellu l-iskopijiet tiegħu. L-iskopijiet tal-protestanti kienu marbutin mal-missjoni ewlenija tagħhom, jiġifieri li jxerdu il-kelma talla fil-każ meta kienu Malta bil-Malti. U għandna dawn l-episodi li narawhom f'korrispondenzi u anke f'gazzetti ta' dak iż-żmien fejn kienu jilaqqgħu nies, ftit nies ġo xi dar ta' xi ħadd u joqogħdu jaqrawlhom il-Bibja bil-Malti. U dik kienet l-ewwel darba. Dak kien l-iskop prinċipali tal-protestanti li jgħallmu il-Bibja lil-Maltin bil-lingwa li jifhmu huma. Imma l-protestanti kellhom ukoll skop ieħor. Għaliex? Għax il-Malti kien qrib tal-Arbi, kien jixbaħ l-Arbi. Din notawha huma. Issa huma stiednu lil missjonari oħrajn barranin biex jiġu Malta. Biex jitgħallmu il-Malti. Għaliex fil-fema tagħhom ma kienx xi ħaġa daqshekk diffiċli. F'temp ta' ftit xhur jekk wieħed joqgħod jisma' lin-nies, jitkellmu, jaqra anke minn dawn it-testi li kienu jkunu tradotti bil-Malti b'alfabet li jifhmu huwa l-istess alfabet li jintuża fl-Ingliż. Daw fi ftit xhur kellhom jitgħallmu l-Malti, mhux biex jitgħallmu l-Malti imma daw biex imorru mbagħad f'pajjiżi Arab u naturalment jibdew jikkonvertu lill-Misilmin biex isiru nsara. Dak kienu l-iskopijiet tal-protestanti. L-iskopijiet ta' Vassalli kienu differenti. L-ewwel ħaġa, Vassalli ma kellux flus. Rid imantni l-familja tiegħu, it-tfal, il-mara. Meta kienu avviċinaw il-protestanti biex jibda jagħmel it-traduzzjoni tal-Bibja, huwa aċċetta. U minkejja li kien talabhom somma, huma dan u aċċettaw li ħalsu inqas minn kwart ta' dak li kien talabhom, huwa xorta waħda aċċetta. Ġifri kien hemm il-parti ta' flus l-ewwel ħaġa. Però fl-istess ħin għal-Vassalli din kienet importanti wkoll. Ma ninsewx Vassalli kiteb grammatika, kiteb dizzjonarju u kiteb pjan għal-Malti, fid-dizzjonarju kiteb pjan għal-Malti u fost l-oħrajn semma illi wara l-grammatika, wara d-dizzjonarju, kellu jibda joħroġ ukoll testi ta' qari biex in-nies jibdew jaqraw bil-Malti. U għajd li inti
xem aħjar biex milli jkollok il-Bibja, il-kelma talla biex in-nies ikun jistgħu jaqrawha u fl-istess ħin il-kelma talla ara kemm ħatolli fid-dinjità ta' dan l-insin li nerġa' ngħid dak kien dejjem meqjus sa dak iż-żmien bħala djalett. Meta miet, Vassalli ġie miċħud difna Kattolika. Nafu li kien hemm qassisin li seħħtuh minn fuq il-pulptu u li sit il-kera ma setax jikri d-dar għax kulħadd kien jibża. Nafu wkoll li wara mewtu ma setgħux ibieħu l-kodba tal-qwir u l-grammatika. Schlienz jgħidilna li wara il-mewt ta' Vassalli, il-qassisin kattoliċi kienu jisħtuh minn fuq il-pulpti tagħhom. U jgħid li għalhekk il-familja ta' Vassalli ma rnexxilix tbieħ imqar ktieb wieħed tal-grammatika jew tal-qwiel. Forsi għalhekk ukoll illi fis-suq illum il-ġurnata insibu bosta kopji tal-qwiel u tal-grammatika it-tieni edizzjoni ta' Vassalli għaliex ma kinux ibijawhom, ħaduhom il-Protestanti sewwa u illum insibuhom għand bosta nies jħobbu l-Malti bil-maqlub tal-edizzjonijiet ta' Vassalli li ħarġu l-ewwel darba qabel ma kellna l-Franċiżi. Dawk il-kopji huma rari għax kienu erduhom iż-żebbuġin meta ħabtu għall-biblioteka. Meta il-Kattoliċi ċaħdu id-difna lil Vassalli daħlu għaliha huma. Vassalli indifen fi ġnien il-mistrieħ illum hekk ngħidulu. Jista' jkun il-indifen fil-qabar tal-familja Frer, dak li jagħti fuq ir-riħ tal-pjetà. Il-Protestanti kienu jożżuh lil Vassalli. Ma kienx sempliċi impjegat. Kienu jarfu fih erudit, raġel illi kien lest li jiftaqar u jfaqqar lil familtu ma nafx jekk kienx virtu dina biex jgħix il-ħolma ta' ħajtu. Almenu hekk tgħid Sara Frer, oħt John Hookham, li kienet daħlet ma' huwa William li kien membru tal-Università ta' Cambridge u kienet tirsistilu lil Vassalli biex William huwa jippubblika il-Vanġeli u l-grammatika u x-xogħlijiet l-oħra bil-Malti għand il-Cambridge University Press. Dawn il-manuskritti fuq il-ħolma kbira ta' Vassalli u s-sagrifiċċju ta' dan ir-raġel insibuhom fl-arkivju privat tal-familja Frer. Il-Protestanti xtraw il-manuskritti ta' Vassalli mingħand Martu. Fejn spiċċaw dawn il-manuskritti? Dak li nafu fuq il-mewt ta' Vassalli nafuh mill-kitbiet ta' Christoph Schlienz, ħabib ta' Vassalli, kollega tiegħu membru ta' Church Missionary Society. Schlienz kien jaf il-Malti ukoll u kien iżur lil Vassalli qabel ma miet. Vassalli kienet ikkankratlu siequ, miet wara dbatija kbira, miet fqir u il-mara ta' Vassalli, Katarina, ma kellix biex tħallas lil sit il-kera, qabdet il-manuskritti u kienet se troddhom lil sit il-kera. Imma kif raw hekk il-Protestanti qabdu l-manuskritti ħallsuha tagħhom u żammewhom huma. Dawn il-manuskritti illum ma nafux fejn huma. Kien hemm infittixhom pereżempju fil-biblioteka ta' Birmingham, tal-Università ta' Birmingham, fejn hemm l-arkivju tas-CMS, Church Missionary Society, imma ħadd ma sabhom. Sa ftit snin wara li l-mewt ta' Vassalli kien hemm nies bħal George Percy Badger, membru ieħor tas-CMS, illi kellu aċċess għal dawn il-manuskritti u ippubblika id-daħla ta' ktieb minnhom ta' Vassalli, id-daħla jisimha Sterina, kitba sabiħa immens fuq il-bżonn u l-utilità illi il-Maltin jitalmu jikdbu u jaqraw. Dawn il-manuskritti nafu li jridu jinkludu id-dizzjonarju ta' Vassalli kien għadu m'għamilx litri il-kliem minn AA sa AL, imma mill-bqija minn AL sa Z, Vassalli kien għamilhom. Hemm dialogi min jaf kemm huma sbieħ, hemm itri, meta ngħidu itri ifisser espożizzjoni
teżi fil-forma ta' ittra. Kienhom drawa kbira jagħmluha dik il-ħabta. U kodba tal-qari għat-tfal. Nafu li kienu jeżistu dawn għaliex xliens jgħidilna x'ħalla warajh vassalli. Hemm ħafna aktar xinat dwar vassalli li llum insejħulu missier lil sin Malti. Insibu mafkar ta' vassalli minn Anton Aġus ġewwa Ħażebbuġ. Insibu wkoll il-kulleġġ Mikel Anton Vassalli. Vassalli ispira r-romanz ta' Ġużè Aquilina taħt 3 saltniet, kif ukoll dak ta' Franz Ammut, Il-ħolma Maltija. Insibu wkoll numru ta' poeżiji dedikati lil Vassalli minn poeti varji bħal Duncan Psajla, George Pisani, Rużar Briffa u oħrajn. Il-professur Manuel Mifsud ħareġ diska li tirrakkonta ħajjed Vassalli. Fil-programm li jmiss inħarsu lejn it-traduzzjonijiet Bibliċi fil-Malti. Għal darb'oħra.